Il-logħba tal-ħadd bejn Swiq United u Hamrun Spartans ġiet sospiża għal xi ħin minħabba li l-plejer ta' Swiq John Briscoe-White ħassu ħażin kawża ta' sħana u l-umdita qawwija. Din il-partita bdiet fl-erba' ta' wara nofsinhar. Fid-dawl ta' dan l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol MFA mexxed il-partiti kollha għall-ġurnata tal-kampjonat li jmiss b'sija. Tkellimna mal-plejer stess dwar dak li għadda minnu. We finished the first half, went in at the break. I mean, the dressing room was about 10 times hotter than the outside. I was holding onto the walls, and then I, just before getting onto the pitch, I went down on my knees because I felt my legs very heavy, and I couldn't get back up, and I collapsed for about 2 seconds due to the heat or dehydration, whatever it was. Tkellimna wkoll mal-Viċi President ta' Swiqi Michael Kalleja. Ovvjament aħna panikena ħafna, kien kasserju ħafna, aħna konna nafu x'ħajġri. Il-ġimgħa qabel kellna logħba kontra l-Melliħa fl-istess ħin. Aħna konna armati bl-ilma u xorta l-plejer eżattament fil-half time kważi kienu ħajmutu. Għalija kull kick-off għandibda fis-sitta, ġifieri fatt li resuqa sa ħamsa diġà għamlu progress però mhux biżejjed. Dan ma kienx l-uniku każ fi tmiem il-ġimgħa li għaddiet hekk kif anke logħba oħra bejn Pembroke u f'Gura United twaqfet tliet darbiet biex il-plejers kunu jistgħu jistrieħu ftit mis-sħana u l-umdità li qed joqtu lil pajjiżna. Anke f'din il-logħba ħassu ħażin plejer din id-darba ta' Pembroke. U l-ħadd stess fil-logħba bejn imqabba u Gudja, plejer kellu joħroġ wara nofsija minħabba li taħħas ħażin. Ħadna reazzjoni tas-Segretarju Ġenerali tal-MFA Bjorn Vassallo wara li l-MFA ħadet azzjoni fid-dawl ta' dawn l-inċidenti. Jiena saħħa tal-plejers tiġi l-ewwel, jiġifieri m'hemmx dubju li aħna kellna nieħdu azzjoni fuq dak li ġara. Kien każ naħseb ukoll eċċezzjonali fil-fatt fil-ġurnata tal-ġimgħa tkellimna wkoll mad-dipartiment ta' referees fejn nafżajnihom speċjalment fl-ewwel logħba jwaffqu lill-timijiet f'nofs il-half times rispettivi minħabba l-water breaks u ovvjament kulħadd kien allertat b'dawn is-sitwazzjonijiet. U l-MFA mhux se jiqafhawn imma se tkun qed tanalizza s-sitwazzjoni anke fil-ġimgħat il-li ġejjin.